Lura fl-studio stana, Dr. Paula Vassallo, grazzi tal-sibt il-ħin biex tiġi magħna, m'għandix dubju li bħalissa għandek x'tagħmel. Bħalissa għaddej, infatti it-tim kollu. It-tim kollu għaddej b'ħidma kbir biex dejjem naħdmu flimkien biex dejjem kemm jista' jkun ippreventu li tkompli tinfirex il-pandemija. Għax intom bħalissa ovvjament id-dipartiment tagħkom tista' tgħid inbidel kemm ilha nħolqot il-pandemija u żgur il-responsabbiltajiet sparaw. Infatti ġew il-kollegi kollha kulħadd ġie jaħdem flimkien. Tema waħda kulħadd biex u fisem l-udjenza tagħna u s-semmijata kalipsa u rejdu aħna ovvjament nirringrazzjawkom tax-xogħol li tagħmlu biex aħna b'xi mod inkunu nistgħu nkomplu ngħixu b'ħajjitna. U parti minn dan huwa l-maskra. Il-maskra li aħna nilbsuha in between, naturalment kif dan anke fl-uffiċċju tagħna, kif qed tara anke il-kru tagħna, nippruvaw kemm jista' jkun neħdu l-prekawzjonijiet li nistgħu u li bil-pariri li t-tuna intom. Il-maskra għalfejn hija daqshekk importanti? Biex issa, meta inti trid tara kif jinfirex il-COVID-19, anki b'kull mart respiratorju wkoll, li inti da jinfirex meta inti tatas, tisol, titkellem tajjat, il-mikrobil li kollok joħal, qed jista' jmorru jew fuq l-uċuħ jew anki fuq wiċċ xi ħadd, allura inti tilbes il-maskra biex inti meta titkellem. U kif ukoll meta jew tatas jew tisol, tipproteġġi inti meta tilbisha li xi ħadd ieħor. Ġieri importanti aħna, però importanti li l-maskra weħedha mhux biss hija waħda mill-affarijiet li tgħin biex tipproteġġi, importanti wkoll li wieħed iżomm dik id-distanza soċjali ta' 2 metri, kif ukoll wieħed il-ħasil tal-idej kif dejjem ngħidu u li wieħed dejjem jevita li jmur postijiet fejn ħafna nies dik id-distanza jaħsel dejh u jevita li jmiss kemm jista' jkun wiċċu. Bħalissa qed naraw minndu bdejt toħorġu l-avviżi tal-maskri naħseb illi overall in-nies segwiet più o meno l-istruzzjonijiet. Ejn ngħidu mhux kull imkien u mhux kulħadd, però dejjem issib eċċezzjonijiet, imma overall jiena nara nies barra anke kmieni fil-għodu ġilli meta niġu hawnhekk aħna, ovvjament apparti bejnietna nies oħra li jaħdmu fiż-żona naraw illi hemm nies barra dak. Però tfaċċaw ukoll ħafna tipi differenti ta' maskri. To be fair għal-bidu suħat kuħat tinqabad daqxaj fuq siq waħdax ma taħsibix mill-ewwel. Mbagħad tara diversi tipi ta' maskri f'daqqaħda bdu jitfaċċaw fis-suq. Interessanti intom ukoll gudajtuna dwar x'tip ta' maskra hija tajba jew inqas effettiva. Eżatt, infatti hawnhekk tip differenti hawnhekk din hija il-medical mask, jekk tinduna għandha il-parti iżjed kura fuq barra, parti iżjed ċara fuq barra u hawnhekk ikollha parti bizza ħadidda biex tkun taf li di l-parti li tagħmel fuq l-imnieħer. Importanti li inti meta tilbes il-maskra, inti tilbisha fuq il-wiċċ, għandek il-loops jew jista' jkun wieħed ikollu l-isbaq, jagħmilha fuq wiċċ u dejjem fil-parti fejn għandek il-metall tkun fuq l-imnieħer u li l-maskra importanti li tagħti l-imnieħer, il-ħalq u l-geddum. Issa hawnhekk ġibt is-sanitizer għax inti qabel ma tilbes il-maskra, jekk ħadd toħroġ biha bid-dar kif inhija bħalissa liġi l-importanti meta toħroġ minn dar tilbisha, importanti li qabel ma tilbisha taħsel idejk. So inti taħsel idejk jekk m'għandekx aċċess għall-ilma u sapun, għandek is-sanitizers, kulħadd għaddej infatti nitara kulħadd bis-sanitizers l-importanti, u mbagħad inti tilbes il-maskra u tagħmilha żomm u tara li l-maskra importanti li tara li tkun is-sikkata. U meta tneħħiha dejjem mill-loops, għax għandi tnejn fuq xulxin. Meta tneħħiha dejjem mill-loops. Importanti l-maskra ma tmissix minn din il-parti bi tneħħiha. Dik kif kont qed tgħid, tara ħafna nies. Meta jkollhom bżonn ineħħuha jaqbdu, ineħħuha minn quddiem. Minn din il-parti ta' barra. Din il-parti ta' barra tista' tkun dik il-parti li hi tkun infettata, xi ngħid indum, xi sija nkellem ma' xi ħadd. Dejjem nżomm id-distanza. Jista' ma' xi ħadd li jkun pożittiv, kellek jista' jkolli għandek il-virus propju. Jista' jkun ikollok il-virus hawnhekk fuq il-maskra, inti tneħħiha hekk u mbagħad tmur tmiss witċek u inti ħadd tuħu l-mikrobi billi tmissha minn hawnhekk. Importanti wkoll dejjem kif tneħħiha ma tarmi ma tarmix barra. Barra fit-triq, dejjem tagħmel oddu basket u mbagħad tistanja. Kemm tista' ddum tuża maskra simili? Di, disposable, ġifi tuża. Tuża darba. Darba u mbagħad tarmija.
Alright. U tara jekk inti ħatamel ġurnata siħabija, jekk inti wara l-basija tzittija tara li għadha mxalba, importanti li tbiddilha għax ma tkunx iżjed effettiva. Eħe, naturalment, ikolli nammetti li jiena ħadd dat-tip ta' żbaljet issemmi hawnhekk ġieli anke nkun ħireġ minn meeting deħel fil-karozza ħaġa nagħmel naqbad il-maskla. Ma tkunx imdorri ovvjament. Eżatt, ma tkunx. Però tajjeb li titgħallem u qatt attent anke għax kont rajtek anke aktar kmieni tagħmilha kont fi programmi ieħor u minn dakinhar law bdejn nippruvaw insomma. Bejjem minnhom. Għalhekk qegħdin hemmhekk u importanti wkoll li wieħed meta jilbisha ma jilbisix taħt l-imnieħel jew inħija. Jagħmilha taħt il-geddum, għax inti trid taħseb ikollok il-mikrobi ta' xi ħadd ieħor jista' jkun fuq il-parti ta' barra u l-mikrobi tiegħek fuq ġewwa. Biex tgħin rridu nimmaġinaw li n-naħa ta' barra hemm il-virus idur fuqha u allura importanti li ma tmissix ovvjament ma. Eżatt. U jekk issa inti tilbes il-maskra taħt l-imnieħel. Il-virus jekk tkun qed titkellem ma' xi ħadd xorta jista' jidħol l-imnieħel tiegħek. Jiġifieri inti jew inti jekk joħroġ inti. Ta' s-sot għosħu ħadra minn imnieħek. Inti tista' s-sot għassam faċilment. Għalhekk aħna dejjem inwasslu l-messaġġ tagħna l-importanza li tagħti l-imnieħel, il-ħalq u l-geddum. Però naħseb, Dr. Vassallo, naħseb overall, għandkom naħseb għax tkun sodisfatti għax anke tidħol ħwienet illum tinduna li kien hemm bidla l-ewwel il-mod ta' kif il-bisna l-maskla u issa li kulħadd qed joqgħod daqsxejn iktar attent għax ovvjament qed nudukaw irwieħna għal din ir-realtà l-ġdida li qed ngħixu fiha. Anke qed naraw anki dal-weekend tara kulħadd, you know, wara li tħabb l-miżuri l-ġodda tara kulħadd iktar kien hemm nies qed jilbsuha barra triq kulħadd, you know, allura importanti, importanti u importanti ma mhux biex nilbsuha, imma nilbsuha tajba. Nilbsuha sew. Issa kont qed tistaqsini wkoll fuq it-tipi ta' maskri differenti, hemm ukoll djawk ta' ċaruta, importanti li daw ikollhom flat layers u l-materjal li jintuża jkun li jagħti tibżobs. Jiġifieri jkun is-soltu minn ġewwa tista' tkun il-materjal xi cotton ta' t-shirt. U mbagħad ikollhom tip ta' filter u minn barra jkollhom jew polyester, jiġifieri qabel dak il-materjal ma jippenetrax, ħanajdu hekk. Li kulx materjal li jippenetra l-mikrobi minnu. Issa li tara qed naraw iżjed fuq is-swieq issa bħalissa huwa nofs visor. Tarhom jisu nuċċali bil-maqlub, jiena naraw. Nuċċali tal-plastik b'dawk il-safety specs bil-maqlub. Dawk mhumiex tajbin. Daw qed nirreferu għall-maskri li jkunu ishom telejn ikunu biċċa hekk hux hekk. Eżatt. Dawk il-maskri għax bil-kemm jgħattu dawk il-visors jisom nofs visor, dawk mhux tajtin għax ma jagħtux ebda protezzjoni u faċilment li l-mikrobi jistgħu xorta jinfirxu. Jiġifieri jekk inti qed tilbes il-visor, il-visor li ħatilek il-wiċċ kollu. Tajjeb, Dr. Vassallo, qabel ma naslu għax again il-ħin għaddej u s-suġġettu interessanti, ovvjament bir-ritorn ta' tfal fl-iskejjel qed naraw ħafna tfal bil-maskri minn jifhem aħjar minn oħrajn u ħabba l-età x'inhu jiġri, oħrajn li mhux qed jifhmu eżatt. Qed ikun hemm ukoll każijiet fejn it-tfal bejniethom jew isibu fil-babil tagħhom il xi ħadd li jkollu pereżempju missieru pożittiv. U allura huma ħafna mistoqsijiet il-brak kellna nkellem juti hawnhekk u bdejn niddiskutu fuq dal-affarijiet. Issa f'dan il-każ l-iskejjel qed jgħidulhom biex iċemplu l-111 jew nkella jekk ikollhom dubju nkellek għandhom tweġiba jaraw li tujilhom il-lol. Però ovvjament il-ġenituri jkunu daqsxejn concerned. Jekk hemm ġenitur li jinduna li t-tifel jew t-tifla tiegħu kien f'babil ma xi ħadd li ġi f'kuntatt ma xi ħadd pożittiv, x'irid jagħmel, x'passier ti sejjer? Contact of a contact. Eżatt, qed ngħidu contact of a contact. Jitif jekk pereżempju jiena. Ejn ngħidu inġibu eżempju bina qed ngħidu. Aħna din l-iskola issa jiena il-papa tiegħi eżatt. Eżatt, ħareġ pożittiv. Eżatt. U jien kont jiena nkun kwarantina, bat jiena biss, però inti contact of contact, inti mhux ħajaffettwa lilek. Jiena biss bħala household member ħankun ħalli kwarantina. Ħankun kwarantina fis-sens biex jista' jkun ikolli sintom. Inti tista' tmur l-iskola normali. Għax inti contact of contact. Tajjeb, grazzi għadek ma tafx kemm solvejt mistoqsijiet lin-nies għax anke wara l-bieraħ nies iċemplu jissaqsu hekk. And right li sewwax ovvjament kulħadd ikun daqsxejn concerned u fejt l-tfal. Dejjem iċċekkjaw sintomi, però contact of contact. Tajjeb, l-aħħar ftit kellkom kampanja naħseb probabbilment l-iktar kampanja li kienet ta' suċċess issa dwar il-vaċċin tal-influenza. Fil-fatt, il-biraħ il-Gvern ħares qarrija fejn qal li 9,000 persuna żgur li huwa rekord ħadu dan il-vaċċin f'ġimgħa.
Infatti, għal-paritana kien mill-ewwel l-importanza li wieħed jieħu tilqima kontra l-influenza. Għax l-istudju qed juru min ħajqbdu kemm l-influenza kif ukoll il-COVID jista' jkollu konsekwenzi serji. Allura aħna l-paritana wieħed li jieħu tilqima kontra l-influenza partikolarment għal dawk il-vulnerabbli minn għandu iżjed minn 55 sena, minn attibati minn mart kroniku jew it-tfal bejn is-6 xhur il-5 snin. Tajib, Dr. Vassallo, qabel ma titlaq il-COVID app ġa tkellimna dwarha ma' kollega tiegħek hija mod effettiv ta' kif wieħed waħda jkun jafu anke l-contact tracers tkun importanti illi wieħed mill-ewwel ikun jafżal in-nies li ġew f'kuntat magħhom. Però qed nisimgħu wkoll problemi li tilqgħu magħhom il-contact tracers minħabba li forsi mhux kulħadd jiftakar eżatt ma' min ġie f'kuntatt. Kif nistgħu ngħinu l-contact tracers aħna f'każ li niġu pożittivi, hemm forsi xi tips nistaqsam m'għandna, ovvjament hija esperjenza ġdida għal kulħadd, inkluż għal min qed jagħmel il-contact tracing. L-ewwel net l-app jekk huma mill-case management jagħtuk code biex iddaħħal fil-mobile jekk inti tkun tiġà niżilt lill-COVID app, importanti li ddaħħalha fis-sistema għax inti jista' jkun li inti tinsa li tkun għamilt kuntatt ma' ċertu nies għal ċertu żmien. Din l-app hija xi ħaġa vera tajba. U tgħid li anonymous. Anonymous kif spjegalna anke l-kollega tiegħek u tinsija fil-meta m'għandekx għalfejn toqgħod tagħmel affarijiet, ġust installajta qegħdem u ħalli l-mobile jaħdem għalik bażikament. Eżatt. U importanti l dita għajnek, għax meta tagħmel inti tagħmel dal-kod jekk inti toħroġ pożittiv, diħa tagħmel l-alert għal min inti għamilt ċertu żmien twil u f'ċertu distanza iżjed viċin ħalli inti jekk inti insejt għamilt tlett jiem ilu jew forsi qed ma' xi ħadd domt xi se jitkellem u nsejt, din l-app ħatajnek tiftakar u tgħid taraf lil din persuna biex iċempel 111 ħalli anki għalih u jkun jaf u jista' jieħu l-prossima ħtieġa. Tajjeb. Dr. Vassallo, nirringrazzjak tal-li inaqat maħna, għawnek għall-ewwel darba waqt l-Għodwa t-Tajba, nawgura li l-kull kollegi tiegħek il-ħidma t-Tajba u mill-ġdid. Nirringrazzjakom, ta' xogħol li qed tagħmlu. Grazzi.